niltaqa għal-minuta ta' moda magilda. Appuntament ta' kull ġima fl-istess ħin. Moda għal-kuleta, minn sajzi żgħar ħafna sa sajzi żgħar. Kemm ġewwa l-kappara kif ukoll ħaż-żebbuġ. Din hija parti mill-Colors of Spring Collection. Il-bisi eleganti. U l-iktar ħaġa importanti, oriġinali. Kuluri mill-isbaħ. Kuluri friski u vivaċi. Illum bdejna minn moda għal persuni ftit aktar maturi. L-aħħar kollezzjoni ta' żraben, handbags, aċċessorji u ħwejjeġ. Mingħand gilda toħroġ b'look kompluta. Fil-ġimgħat li ġejjin ħa naraw aktar minn dawn il-kollezzjonijiet. Kif ukoll kollezzjoni mill-isbaħ għal qetajiet iżgħar. L-itfal ma nsejnihomx. Għand gilda ta' żebbuġ u kappara tassigura ruħek li tispikka f'kull okkażjoni li jkollok. Narakom għand gilda.